L-iskema tal-għajnuna fil-pagi għal żmien il-pandemija se tkun estiża anke għal wara Ottubru. Hekk stqarr il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt intervista fuq One fejn spjega li l-budget li jmiss se juri r-ruħ soċjali ta' dan il-Gvern. Il-Covid Wage Supplement salva 100,000 impjieg b'mod dirett u indirett. Ħanati aħbar, dak il-Covid Wage Supplement se jibqa' u mhux se jibqa' sal-aħħar ta' Ottubru imma se jiġi estis. Il-budget tas-sena d-dieħla se jgħin lill-pensjonanti, ħaddiema u n-nies li b'xi mod qed jaqgħu lura dan fil-waqt li se jara li l-ġid jitqassam b'mod ekwu. Il-Prim Ministru spjega wkoll kif se jkompli jkun attirat l-investiment barrani f'pajjiżna u hawnhekk appella lil min qed jipprova jħammeċ isem pajjiżna biex jieqaf. Jien se nkun it-tarka ta' kull negozju onest f'dan il-pajjiż, ta' kull ħaddiem onest, ta' kull ħaddiem li ta' kuljum iqum u jmur jaqla l-għajxin tiegħu, l-għajxin tal-familja tiegħu, jaqla l-ħobża ta' kuljum b'mod onest, se nkun tarka mhux se nħalli l-ħadd iweġġaħħom. Mhux se nħalli l-ħadd jien qed nifhem li hemm min qed iħares lejn l-istrateġija biex jipparalizza l-ekonomija tal-pajjiż u jiddispjaċini se jsib tarka b'saħħitha ħafna fija fuq dan il-punt. Dr. Abela spjega wkoll kif il-budget li jmiss se jippremja lin-negozji li tul il-pandemija hemmnu f'dan il-Gvern. Semma kif turija ta' fiduċja ewlenija minn negozji hija kif dan iż-żmien tal-pandemija kull ma jmur il-qatt qed ikompli jonqos. F'da xhur kellna tant negozji li ma keċċejna l-ħadd. Issa mhux qed naraw li ma keċċew il-ħadd, issa qed naraw ġimgħa wara ġimgħa li r-rata ta' qatt f'pajjiżna qed tonqos. F'perjodu ta' pandemija fejn l-unemployment qed jitla l fuq f'kull pajjiż ieħor. F'pajjiżna trend bil-kontra. Ma dan on paper jew reali? Reali. L-unemployment f'pajjiżna ġimgħa wara ġimgħa u dil-ġimgħa kompla jonqos brata aktar mill-ġimgħa li ta' qabel. L-ekonomija, is-saħħa u l-ambjent ser ikunu qed jingħataw l-istess livell ta' importanza. Dwar l-inċentivi fiskali fuq il-beħ tal-proprjetà stqarr li kienet miżura li ħadmet ħafna b'numru rekord ta' konvenji anke f'dan iż-żmien ta' pandemija. Dr. Abela qal li l-Gvern mhux se jissikka lin-nies fl-iktar mumenti diffiċli bżieda fit-taxxi, iżda se jinċentiva kwalità ta' ħajja tajba għaċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Nistgħu ngħidu ħanissikkaw iċ-ċinturin. Inkunu qed immorru kontra l-prinċipji tal-ekonomija li jemmen fihom dan il-Gvern. Dan hu gvern li jemmen fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. U biex inti tagħti kwalità ta' ħajja tan-nies f'dan il-mument partikolari li semmejt inti, trid ikollok budget li jaħrab mill-awsterità u li jinċentiva lin-nies. Il-Prim Ministru tem jisħaq li se jkun esiġenti fuq il-membri tal-Kabinet biex dan verament ikun gvern li jwettaq u li fl-aħħar ta' din il-leġislatura buċċu minn quddiem ikun jista' jmur quddiem l-elettorat b'wedijiet imwettqa u b'titjib tanġibbli. B'hekk inkunu nistgħu immorru quddiem in-nies u nħallu f'idejhom biex jiġġudikaw jekk inkunux ġibna bidla pożittiva f'pajjiżna, stqarr il-Prim Ministru.